L-esperti tal-qorti u t-tobba li wettqu l-awtopsja fuq Rita Ellul ikkonfermaw illi mietet f'Gata. Dan ħareġ mill-qorti kif il-ġimgħa kompla jinstema' l-każ fil-konfront ta' Lawrence Qabina mixli bil-qtil tal-eks sieħba tiegħu Rita Ellul illi seħħ fi frar li għadda f'Għawdex. Quddiem il-Maġistrat Donatella Frendo Dimek, it-tabib Mario Xerri qal mill-awtopsja instab dbenġil fuq il-katavru illi huma dbenġil illi ffurmaw ftit sigħat jew ftit ħin wara li seħħ l-inċident. Hija kellha wkoll dbenġil madwar għajnejha tal-lemin u madwar onqa bil-konklużjoni finali li Rita Ellul mietet minħabba pressjoni li saritilha fuq l-onq. Ellul instabet mejta f'appartament fejn silem. Qabina qed iwieġeb mhux ħadd tal-akkużi miġjuba kontrih. Il-każ ikompli fl-24 ta' Ġunju li ġej. L-avukat Joseph Gregg qed jidher għal Lawrence Qabina. L-avukati Ent Nivella u Nathaniel Falzon mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-Ispetturi Kertzara, Joseph Gawci u Wayne Camilleri qed imexxu il-prosekuzzjoni. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb qed jidhru bħala parti ċivili f'isem il-familja tal-vittma.